fuq Nostradamus. Veru li Nostradamus bassar il-futur, nasab intom kollha smajtu b'Nostradamus, smajtu bih. Però jiena llum ħanifqalkom il-bużieqa mhux veru li Nostradamus bassar il-futur. Fil-fatt ma bassar xejn li ġara wara żmienu. Ġifieri kull ma kiteb kien fuq żmienu. Min kien dan Nostradamus? Nostradamus kien ta' nies Erludi li kien jgħix Franza, l-isem tiegħu kien Michel de Notre Dame u dana l-isem ħadu għax kellhom il-familja tiegħu jikkonvertu għal kattoliċeżmu, ovvjament kontra qalbhom għax ukoll iktar simpatija lejn il-Luteranizmu twilet fil-bidu tas-seklu 16 Saint-Rémy de Provence. U dana kien jgħix fi żminijiet ovvjament kollu kien tabib, kien astrologu, meta ngħidu tabib ta' dak iż-żmien li il-mediċini li kienu jużaw ma tantx kienu effettivi fil-fatt, u kien jgħix fi żmien il-pesta kun invvinta din il-pastilja biex jieħdu għan-nies dak il-pesta biex ifiqu ma tantx irnexxiet ma rnexxiet xejn fil-fatt. Il-mara tiegħu u tfal mietu bil-pesta u baqa' ħaj u reġa' żewweġ u kellu 6 tfal u kien il-favorit ta' ħafna nobli fosthom ir-reġina stess, Katerina de' Medici, għax kien jikteb dan l-almanak fejn jikteb dal-kummenti vagi li suppost ibassar il-futur. U talment kulħadd kien ikun jixtieq jaf il-futur. Imma fil-fatt jekk tanalizzah dan il-ktieb għandi f'idejja hekk kopja tiegħu naturalment l-oriġinal u mbagħad maqlub għall-Ingliż u mbagħad dina Erika Cheetham ippruvat tinterpreta dan id-bassir ta' Nostradamus. Dana hemm madwar 943 kwatrin. Ma kitbux b'daqqa dawn, kwatrin ġifieri 4 linji, alright? Issa dawn miktubin bi Franċiż arkajku, bi Franċiż antik, mimlijin asserzjonijiet vagi, xbijat, kliem komplikat, nuqqas ta' grammatika, u laqqas huma biss kronoloġiċi, ġifieri mhumiex wara xulxin dawna. Barra minn hekk ma jsemmi lil ħadd li ma kienx jgħix fi żmienu, mhux veru li jsemmi lil Churchill jew lil Hitler jew lil Kennedy jew lil Darwin, ħadd minnhom ma semma dawn Stalin, Lenin, ġifieri jissemmew biss nies li kienu jgħixu fi żmienu, anke pajjiżi u bliet jissemmew biss dawk li kienu jeżistu fi żmienu bħal il-postijiet bħal Singapore, Hong Kong, Argentina, Brażil, dawn il-postijiet ma jissemmewx ġifieri. Allura tgħidu li kif jgħidu li bassar dawn l-affarijiet? Jgħidu li bassar il-Hitler għax hemm il-kelma Hister. Dik biss l-unika kelma li forsi qablu jgħidu li għandna gramma ta' Hitler. Hister u hemm il-kelma Ġermen magħha, Ġermanja, Hitler. Ma dawn ma jfissru xex. Hister fil-fatt huwa l-isem ta' xmara Danubju, l-parti ta' isfel ta' xmara Danubju kif kienet magħrufa fi żmienu, u Ġermejn kienet fisser ħu jew inkella kuġiri, ġifieri m'għandux jaqsam xejn ma' Hitler, dana jagħmlu tiġbid tal-immaġinazzjoni biex iqabluh ma' Hitler. Issa jiena ħanaqralkom waħda minn dawn il-kwattrini li suppost irreferi għal xi ħaġa u isimgħuha u wara taqblux miegħi li l-interpretazzjoni hija imġebda ħafna. Sultan maħtuf min id żagħżugħ, mhux bogħod mill-lajt, sikkina mdefsa, żmien ta' ħatfa bla waqfien bleħħa fil-quċċata, meta 3 aħwa ifiru l-xulxin joqtlu. Skont Erika Cheetham u esperti oħra ta' Nostradamus, din tirreferi għal qtil ta' il-President Amerikan John Kennedy fl-1963. Fil-fatt, l-unika mod li jaqduha magħha dan l-avveniment huwa il-kelma leħħa jew inkella berqa li jgħidu li tirreferi għall-isparatura minn l-oli u 3 aħwax kienu l-aħwa Kennedy. Assolutament m'għandux taqsam xejn, ġifieri bl-immaġinazzjoni bi ftit tixbitu minn hawn tista' taqqad kollox. Speċjalment meta m'hemmx kronoloġija, meta m'hemmx l-affarijiet wara xulxin. Dar ktieb ta' Erika Cheetham hawnhekk ġifieri din il-verżjoni, interpretazzjoni ma fiha xejn iktar qoddim mill-1973 meta ħareġ il-ktieb, m'hemm xejn imbassar għal qoddim. F'dokumentarju jew sowdu dokumentarju li sar li preżenta Orson Welles fis-snin 80, jagħmlu affarijiet, isemmu affarijiet li se jiġru wara li sar dak il-programm u minnhom xejn ma seħħ. Ippruvajt nidħol fuq YouTube u nara dbassir skont l-esperti ta' Nostradamus għas-sena
2023 is-sena li għaddiet u ssib li assolutament xejn ma jaqbel. Ġifieri dawn jiffitjaw wara, mhux qabel ma tistax tinterpretom. U ngħid jiena għalfejn isir id-bassir qabel jekk ma tistax tifhimha. X'inhi l-iskopri tagħmel tbassira jekk ta' mimlija ambigwitajiet, espressjonijiet vagi, assersjonijiet li ma jagħmlu sens. Il-futur ħadd ma jafu. Jiena nkompli nitkellem fuq id-bassir tal-futur iktar qudiem sadattant jekk għandkom xi mistoqsijiet u kummenti ibatuli email fuq xettiku@gmail.com u jiena nipprova nweġibkom.